Illum għandna daqsxejn vjaġġ żgħir Bibliku. Ħanraw daqsxejn skritturi li ovvjament se jsostnu l-qofol tal-iskrittura li ħadd tkun imdawra magħha. L-iskrittura bbażati hija fuq Mattew 28, vers 16 sa 18. Fejn jgħidilna hekk. Imbagħad 11 il-dixxiplu marru fil-Galilija fuq montanja fejn Ġesu kien u qalilhom. U malli rawh imuh iżda wħud ħasbu. Ressaq Ġesu u kellimhom billi qal: kull seta' imgħutija lili fis-sema u fl-art. Naħseb kulħadd jaf l-istorja ta' Adam u Eva x'ġara u ma ġarax. Kulħadd jaf kif ix-xitan identifika ruħu fis-serb jew uża s-serb biex iwassal il-messaġġ qarri u giddib tiegħu. Fil-fatt fil-Ġenesi 3 vers 5 nsibu. Għax Alla jaf, tax-xitan qed jgħid, għax Alla jaf li fil-jum li tiklu minnu għajnejkom jinfetħu u tkunu bħala Allat, tarfu ġilġid u d-deni. Hija gidba mill-bidu sal-aħħar, però ma naħsbux illi din kienet għal dakinhar biss. Fi żmienna tiġi xi ħaġa simili. Kemm illum insemmu l-evoluzzjoni, it-teoriji ta' Darwin, u nneħħu mill-ekwazzjoni il-kreazzjoni li għandna miktub, nneħħu mill-ekwazzjoni l-kelma t'Alla. Kemm hija vera qarrieqa li ngħidu li ġejna moħliqin minn mod ment l-iskrittur tallimna minn xiex. Naraw impossibbli meta ngħidu Alla mit-trab ħalaq il-bniedem. Imma li aħna ġejna minn xi xadina mhijiex. Sekemm mill-aħħar ma rajt ebda xadina ssir bniedem. Imma għalija ma naħħix daqshekk diffiċli għax Ġesu stess qalilna fil-kelm u stess fejn qalilna forsi għall-bniedem di mhix possibbli, imma l-Alla xejn mhu possibbli. U nibqgħu sejrin insibu kif naraw f'Rumani Pawlu jikkumplementa dan billi jgħid f'Rumani 1 vers 21 sa 22 jgħidilna għaliex meta għarfu l-Alla ma glorifikawx. Issa ma ninsewx illi vers 20 San Pawl jgħidilna illi kull mu maħluq dak li jidher dak li ma jidirx hija temm biex il-bniedem m'għandux skuża. U jkompli jgħidilna għaliex meta għarfu l-Alla ma glorifikawx bħal Alla u lanqas ma raddew ħajr dan qed naraw l-affarijiet magħna. Iżda saru fiera fil-ħsibijietom u qalbhom hija bladen id-dalmet. L-istess ħaġa kif qed naraw illum x'qed jiġri madwarna kemm nemmnu xjentisti li jemmnu dawn l-affarijiet jagħmuna bihom imma kemm verament qed itgħallmu l-erf tagħna, l-erf assolut li hawn miktub fl-Iskrittura. U nibqgħu għaddejjin fejn nsibu ġo kapitlu 5 f'Rumani vers 15 fejn jgħidilna iżda mhux bħal ħtija jgħekk ukoll il-glorja għax permezz tal-ħtija il-għotja. Għax hekk permezz wieħed ħafna mietu aktar u aktar il-grazzja t'Alla u l-għotja bil-grazzja mogħtija permezz ta' bniedem wieħed, Ġesu Kristu, xterdu fuq il-ħafna. Mela jekk l-iżball li sar fil-bidu li jagħmel Adam li sema mis-serb u ġabet il-qerda ta' ħafna nies, kemm hija l-grazzja ikbar li ħansibu f'Ġesu Kristu Sidna, illi miet fuq is-salib xered demmu għalina. U nikkonkludu vers sabiħ illi vers 8 però qabel ma nasal għalih nixtieq ngħid xi ħaġa illi f'kapitlu 5 meta kont naqra kont għadni fil-bidu tal-konverżjoni tiegħi kien verament xi ħaġa li għalija ħassejta tnaddafni ħafna. Kont inħossni għandi qisu bħal qatran ġo qalbi illi tipprova tneħħih imma jerġa' jiġi trakku jwaddablek. U kont ngħid imma kif ħanneħħih dal-qatran minn ġo qalbi, kif se nagħmel? Imma meta il-mod bdejt nara fil-Kristu sirt naf illi hu biss se jneħħili dak li hemm miswed iġibuli abjad bħas-silġ. U ta' dan jekk inkomplu naqraw il-kapitlu kollu minn kapitlu 5 f'Rumani sa kapitlu 8 San Pawl tina minn Adam x'għamel, x'Ġesu x'għamel u x'aħna fi Kristu lejn l-aħħar. Fil-fatt f'kapitlu 8 vers 28 sa vers 30 insibu u aħna nafu l-ħwejjeġ kollha
jaħdmu flimkien għal ġid ta' dawk li jħobbu l-Alla, għal dawk li huma msejħin skont il-pjan tiegħu. Għax dawk li kien jaf minn qabel ukoll iddestinahom minn qabel biex ikunu jaqblu maġbija ta' ibnu, biex ikun il-kbir fost ħafna aħwa. Barra minn hekk, lil dawk li ddestinahom minn qabel, lil dawn ukoll sejħilhom, u lil dawk li sejħilhom, lil dawn ukoll iġġustifikahom, u lil dawk li ġġustifikahom, lil dawn ukoll il-glorifikahom. L-aħwa, hawnhekk qed naraw kif bdejna fl-ewwel vers li l-awtorità kollha qiegħda f'idejn Ġesu. Aħna għandna dan il-privileġġ li msejħin wara Ġesu. Ġejna salvati bil-qawwa ta' Kristu. Sirna nafu l-verità, mal-konverżjoni tagħna indunajna kemm verament dak li konna nagħmlu qabel jew nippruvaw neliminaw nitħallem ma nagħmel ġdid biex inkun aħjar, ħalli ma nagħmel ġdid imma fir-realtà terġa' tfalli u terġa' tfalli kif smajna llum il-liġi ma tnatfekx jew ġibek sew Alla, imma hija l-qawwa ta' Kristu li mħabba talla impersonifikata fih li s-sarvana u tneħħilna dak it-toqla f'Ġesu Kristu biss nistgħu nsibuh. Pawlu fil-pritka tiegħu jew meta kien imur xandar il-Vanġelu kont narah bħala piramida jien. Kemm nisimgħu b'teoriji u min evangelizzek u min juża hekk, imma qisu ma jkollux dak il-mission statement u jmur xandar il-Vanġelu. Pawlu tana il-ponta ta' dik il-piramida. X'kien jgħidu meta kien imur xandar? L-importanti tiegħi meta nxandar kien li nxandar il-Kristu msallab u l-qawmin mill-imwiet tiegħu. U aħna dak li se niċċelebraw kull ġimgħa u għalhekk kif semmejt draba qabel ejja ma neħduhx ritwal, ma neħduhx xi ħaġa ordinanza di, imma ejja nħarsu lejn dik il-ponta tal-piramida. Kif Pawlu kien jara kull fejn kien imur b'dik il-kuraġġ għala swat. Asma nafx m'għamlux, ma kien iqum għax-xogħol kien jara dik il-ponta biex ixandar il-Kristu msallab u l-qawmin tiegħu mill-imwiet. Niftakru f'dan il-mument illi grazzi ta' dan aħna wkoll se jkollna sem fl-ikla tal-mulej fis-sema. Kif qal l-apostli tiegħu u d-dixxipli tiegħu dakinhar ma nerġax niekol magħkom hawnhekk, imma niekol magħkom fis-saltna tal-missier. Għall-glorja tal-missier etern. Amen. Alleluja.